Iffirmat ftehim bejn l-Awtorità tal-Lotteriji u l-Logħob l-LGA u Smart City Malta. Ftehim li se jwassal biex fl-ewwel ta' Marzu tas-sena d-dieħla l-LGA iċċaqlaq l-uffiċini tagħha mill-imrieħel għal Smart City. Uffiċini li qed issir ħidma fuqhom biex jilqgħu fihom madwar 80 ħaddiem. Iċ-Chairman tal-LGA Joseph Kuxkieri spjega l-ħtieġa ta' dan il-ftehim. Bħala settur qed nipproġettaw li ħan nikbru b'mod sostanzjali u allura ovvjament l-awtorità biex tkun kapaċi tirregola s-settur li dejjem qed jikber ovvjament iktar riżorsi biex tkun tista' tagħmel xogħol aħjar. Il-Kap Eżekuttiv ta' Ticom Investments Abdul Latif Almulla sostna li saret ħafna ħidma fis-Smart City, inkluż mill-Gvern li barra li huwa azzjonist iddeskrivih bħala sieħeb strateġiku li qed jaħdem biex joħloq l-ambjent meħtieġ u jiġbed iżjed investiment. Il-Ministru Chris Cardona qal li dan il-ftehim huwa pass ieħor fit-tkabbir fis-Smart City. Sostna li l-LGA se tkun qed issib ruħha fiċ-ċentru tal-azzjoni, hekk kif Smart City se tkun qiegħda tiġbed dejjem iżjed investiment leha. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li l-preżenza tal-LGA fi Smart City tista' tiġbed iktar kumpaniji lejn din il-binja. Il-Kap Eżekuttiv ta' Smart City Anthony Tabone laqa l-LGA li se tingħaqad fi Smart City ma' qatt ta' kumpaniji oħra minn numru ta' setturi.